Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: Jien mmur u intom qatt tfittxuni, imma qatt tmutu fid-dnub tagħkom. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Qalu l-Lut jaqgħu se jneħħi ħajtu bidejh dan għax qal fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Ġesu qalilhom: Intom minn hawn isfel u jiena ġej minn hemm fuq. Intom nies ta' din id-dinja imma jien m'iniex ta' din id-dinja. Kif qedtilkom jien intom tmutu fid-dnubietkom. Għax jekk intom ma temmnux li jiena hu, tmutu fid-dnubietkom. U int min int staqsewh. Weġibhom Ġesu: Dak li ngħidilkom sa mill-bidu. Għandi ħafna xi ngħid fuqkom, mhux nikkundanna fikom. Iżda dak li bagħatni jgħid il-verità u jien ngħid lid-dinja dak li smajt minn għandu. Huma ma ntebħux li kien qiegħed ikellimhom fuq il-missier. Għalhekk Ġesu qalilhom: Meta terfgħu il fuq lil bini l-bniedem, imbagħad tarfu li jiena hu u li minn rajja ma nagħmel xejn. Imma li nitkellem skont m'allimni l-missier. U min bagħatni huwa miegħi u ma telaqnix waħdi, għax jiena dejjem nagħmel dak li jogħġob lilu. Meta tkellem hekk kienu ħafna dawk li jemmnu fih. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnaqfu minnu biedna. Bħal ħafna siltiet li se nisimgħu din il-ġimgħa f'dawn il-jiem li jwasslu sa ħadd il-Palm, il-Vanġelu ta' San Ġwan f'din is-silta jibda bin-nuqqas ta' twemmin ma jispiċċa b'atteġġjament totalment differenti. Ġesu jaffaċċa il-Fariżej li jafu l-liġi, li jafu ifehmu l-liġi għalmuha, imma jilmenta li huma mhux biss ma għarfuhx, imma hemm rifjut totali tiegħu. Mentri hemm dawk li jisimgħu jitkellem fuq il-misteru tal-irfieħ tiegħu, hija xi ħaġa li fil-Vanġelu ta' San Ġwan insibuha ta' spiss imma sal-aħħar ma nafux eżattament xi jrid jgħid biha di. Meta terfgħu il fuq lil bin il-bniedem. Fil-kapitlu 3 jgħid meta bin il-bniedem jintrefa'. Imma hawnhekk jgħid meta terfgħu il fuq il-bin il-bniedem. U aħna nafu, għax nafu kif tkompli l-istorja, bħal film li diġà rajtu ħafna drabi, li dan l-irfieħ huwa s-salib. U għalhekk fl-ewwel qari nsibu l-episodju ta' dan is-serb tal-bronż li Mosè jerfa' u jsir sinjal ta' fejqan. Anke li Ġesu stess fil-kapitlu 3 ta' San Ġwan jgħid li dan huwa s-sinjal tal-irfieħ tiegħu. Għamel serb tal-bronż Mosè qarbulah bħal standard u ġara li kull min jiktbu s-serb kien iħares lejn is-serb tal-bronż u kien ifieq u jgħix. U allura Ġesu qed iqabbel lilu nnifsu ma' dan is-serb tal-bronż li jintrefa' l fuq u jsir għajn ta' fejqan għall poplu. Imma jgħid xi ħaġa wkoll li fil-kapitlu 3 ma jgħidix meta terfgħu il fuq lil bin il-bniedem imbagħad tarfu li jiena hu. Ħanitalmu ftit kod importanti b'mod speċjali fil-Vanġelu ta' San Ġwan meta Ġesu jgħid jiena hu qed jirrepeti l-isem ta' Alla. Jiena hu. Jiena hu. U din il-ħaġa li l-Fariżej kienet iżżarżrilhom u b'idnejhom tqarsilhom anke tqarrashom li jisimgħu l-isem ta' Alla u li xi ħadd jippretendi li huwa l-iben ta' Alla. Għaliex qed ngħid l-iben ta' Alla? Ġesu kontinwament jirreferi Alla bħala missieru. Mela jekk Alla huwa missieru huwa ibnu.
Dina xi ħaġa li għan-nies li jifhmu ma tistax iddoqqilhom. Imma għall-poplu li jara fil-qawwa li ħirġa minn Ġesu u l-kelma tiegħu hija stedina biex jemmnu. Aħna liema parti se nkunu f'din il-ġimgħa? Hemm daw iż-żewġ kategoriji li ma se nagħżlu. Jiddependi minna l-aħwa. Jiddependi minna. Nitolbuk mulej b'ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek li inti trattab il-qalb jibsa tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jew nitolbu ħafna biex il-bnedmin iradbu qalbhom għal xulxin tant kefrija fl-umanità bejnietna bejn il-pajjiżi fid-dinja. Mulej ħenna lina u rattab il-qlub jibsa tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li huma orrief fil-liġi, orrief fit-teoloġija, l-ewwel biex ma jitolfux il-fidi. U t-tieni biex iwasslu il-fidi lilna u l-poplu ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda tagħna, mod speċjali dawk li għaddejjin mill-umiljazzjoni tal-mart u għal dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom. F'dawn il-ġimgħat, dawn il-ġranet qaddisa tal-ġimgħa kbira, jingħaqdu dejjem iżjed mal-misteru tas-salib tal-mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna l-mejtin biex huma jiltaqgħu ma' Ġesu li taħajtu għalina, isibuh imħallef ħanin li jgħader u jaħfer. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna bl-interċessjoni ta' Ommok Sitna Marija Ddolorata u tagħtina l-grazzja li qalbna tkun bħal tagħha, qalb ta' mħabba u ta' solidarjetà bi Kristu Sidna. Amen.